9 persuni tilfu ħajjithom f'inċidenti ta' traffiku bejn Marzu u Ġunju ta' din is-sena. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika madankollu juru tnaqqis kemm fl-ammont ta' inċidenti ta' traffiku kif ukoll fin-numru ta' korrimenti meta qabbel mal-istess żmien tas-sena li għaddiet. 470 persuna korrew f'inċidenti ta' traffiku ftit aktar minn nofshom sewwieqa. Dan kien tnaqqis ta' madwar 15% meta mqabbel mal-istess żmien tal-2017. Bejn Marzu u Ġunju kien hemm 9 fatalitajiet, 7 irġiel u 2 nisa. Kważi 60% tal-persuni li weġġaw f'inċidenti ta' traffiku kienu fuq karozzi privati, 22% kienu involvu muturi u 8% vetturi tal-merkanzija. Matul l-istess żmien, 6 ċiklisti kienu involuti f'inċidenti ta' traffiku, wieħed mill-inċidenti ikun fatali. Il-numru ta' inċidenti ta' traffiku bejn Marzu u Ġunju ta' din is-sena laħqu 3837, tnaqqis ta' 6% meta mqabbel mal-istess żmien tal-2017. L-iktar ammont ta' inċidenti rapportati kienu fiż-żona ta' tramuntana tal-Port il-Kbir li tinkludi lokalitajiet kbar bħal Birkirkara, Ħalqormi, Taslima u San Ġiljan. Kien hemm 1376 inċident ta' traffiku, jew kważi 36% tat-total. L-inqas reġjun fejn kienu rapportati inċidenti u Xlokk ta' Malta li tinkludi Marsa Skala, Marsa Xlokk, Birzebbuġa, Iż-Żejtun u Żurrieq. B'kollox kienu rapportati 390 inċident. Sansitra aħjar mix-Xlokk kien Għawdex fejn bejn Marzu u Ġunju ta' din is-sena kienu rapportati 216 il-inċident. Forsi mhux sorpriża li l-ikbar ammont ta' inċidenti kienu rapportati fl-ikbar 3 lokalitajiet fil-Gżejjer Maltin. Fil-fatt l-ikbar ammont ta' inċidenti kienu rapportati f'Birkirkara b'298 inċident, segwita minn Ħalqormi u San Pawl il-Baħar b'215 u 203 inċidenti rispettivament. L-iktar ġurnata li fiha jsiru inċidenti ta' traffiku hija l-ħamis, filwaqt li l-iktar ġurnata li fihom saru inċidenti fejn weġġaw in-nies hija t-tnejn. L-iktar ħinijiet fejn jkunu rapportati inċidenti ta' traffiku u bejn nofsinhar u 3 ta' wara nofsinhar, segwit minn nofsinhar ta' filgħodu bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar. L-inqas ammont ta' inċidenti jseħħu fis-sigħat bikrin ta' filgħodu bejn it-3 u s-6 ta' filgħodu.